Id-dettalji tax-xenata li Paolo Borċoliver għamel li l-kunsilera tiegħu f'ħanut tax-xorb f'ta' Sliema jagħtu stampa ta' kif qed jaħdem bħalissa l-Partit Nazzjonalista taħt Lorenz Gonzi. Is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista li konsulta mal-Prim Ministru qabel ħadd ċertu passi din il-ġimgħa tant kien jibes ma' Sandra Camilleri ta' 72 sena illi saħansitra bikkija. F'mument minnhom meta Camilleri ċemplitilha, Paolo Borċoliver beda saħansitra jwaqqagħha ċajt, jgħidilha ċemplet il-mama. Camilleri ridet titlaq mill-ħanut iżda Jean-Pierre De Bono, l-assistent ta' Borċoliver, żamma minn idea. Kien hawnhekk li skont il-Malta Today, Paolo Borċoliver qal lill-kunsilliera jew ommok jew dimek. Camilleri spiċċat iffirmat il-mozzjoni għat-tneħħija ta' Nicky Dimek minn Sindku, iżda qabel telqet il-barra qalet li kienet ġeluha ta' Melek u li Nicky Dimek kien ġie frejmjat. Sadattant skont The Sunday Times kunsillier ieħor nazzjonalista li firma l-mozzjoni qal fl-interna illi kellu riservi tiegħu għax ma xtaqx jiffirma mingħajr ma jisma' Nicky Dimek. Hemm ukoll kunsillier ieħor nazzjonalista illi ma ffirmax għax intqal li jinsab imsiefer.